L-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Għawdex qed jara aktar investiment fil-qasam tas-saħħa. Dan hekk kif din il-ġimgħa inħareġ tender pubbliku għal makna ġdida ta' CT scan. Dan mhux biss se jżid l-effiċjenza tal-isptar, iżda se żżid il-kapaċità tal-Isptar Ġenerali ta' Għawdex biex pazjenti Għawċin jinqdew f'Għawdex stess. It-tender li għandu stima ta' kważi 2.9 miljuni euro għandha tkun waħda tal-aħħar teknoloġija u li għandha tagħti riżultati aktar preċiżi fl-eżamijiet tal-angiogram, b'mod partikolari f'mart relatat mal-qalb. F'kumment ma' One News, il-Ministru għas-Saħħa Ġewwa Tjena Bela spjega li l-ħruġ tat-tender juri l-investiment b'saħħtu li qed jagħmel il-Gvern għall kura tas-saħħa fil-Gżira Awċija. F'dan l-aħħar ġranet ħareġ tender ta' valur iktar minn 2 miljun euro sabiex issa l-Isptar ta' Għawdex ikollu tagħmir ta' CT scanner avvanzat bl-aħħar teknoloġija. Aħna kommessi li nkomplu ninvestu aktar fis-saħħa għall-Għawċin. Din l-aħbar ta' ftit tal-jiem wara li bdew isiru l-ewwel testijiet tal-MRI f'Għawdex, grazzi għall-investiment kontinwu li l-Gvern qed jagħmel fit-teknoloġija għall-kura tas-saħħa f'pajjiżna. B'dan l-investiment f'magna tal-MRI twettqet wegħda elettorali oħra li f'sena se jibbenefikaw minnha madwar 3,000 persuna residenti f'Għawdex. Dan ikompli xed l-impenn biex l-Għawċin ma jkollhomx għalfejn jaqsmu l-fliegu bosta drabi kmieni filgħodu biex jagħmlu dawn it-testijiet fl-Isptar Mater Dei.